pajjiż għandu proporzjon ta' barranin li huwa doppju tal-medja tal-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ minn statistika tal-Eurostat li turi kif pajjiż 14% jew inkella wieħed minn kull 7 residenti huma barranin. Dan b'kuntrast ma' 7.8% li hija l-medja tal-Unjoni Ewropea. Dan ipoġġi lil pajjiżna fil-ħames post minn fost il-pajjiżi Ewropej kollha wara l-Lussemburgu, Ċipru, Awstrija u l-Estonja. Mill-istatistika joħroġ li l-popolazzjoni ta' pajjiżna matul is-sena li għaddiet telet għal kważi 476,000 persuna li minnhom aktar minn 67,000 huma barranin. Dan ifisser li f'perjodu ta' sena waħda biss il-popolazzjoni ta' Malta kibret b'aktar minn 15,400 persuna li minnhom aktar minn 12,800 kienu barranin. Ir-rapport ippubblikat bl-isem People on the Move Statistics on Mobility in Europe juri wkoll kif pajjiżna qassam 1973 ċittadinanza lil barranin bil-maġġoranza jkunu Russi u mis-Sawdi isegwhom il-Brittanniċi. Din l-esplużjoni ta' barranin qed titfa' sfidi kbar fuq pajjiżna l-aktar minħabba l-fatt li l-gvern imbarka fuq din il-politika mingħajr ma pjana xejn u l-effetti qed jidhru ċari ħafna kemm fuq livell ta' infrastruttura u traffiku kif ukoll peace f'aspetti oħra soċjali mhux binqas il-pressjoni fuq is-servizzi tas-saħħa.